Malkim Road. Parissa din tamlu vjaċ li ma bħedix għawwek, u għalda l-axħar ftit snin intom bdejtu taqsmu u koll fl-imkien dan il-vjaċ jgħidu l-ħajja. Pero l-lum li ħatamlu l-lum, moment importanti, ma xil-lum ħatwedu u d-dimalla u d-dim dawn niskolla, ħatwedu li dan il-vjaċ jgħidu l-ħajja, ħatejxuħ issa l-komplament dejjem fl-imkien. U moment importanti fil-ħajja tagħkom. Jena Malkim, niħuli l-krut, b-marti, un-wedek l-inżomru ħifidej l-lejk, fil-risq tajjek u l-ħazin, fil-martu fil-saxħa, u l-inħobbok un-rispettak tul ħajti kolla. Malkim, hu dan it-turket bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk, fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. You may now take kiss the breath.